Mument ħelu waqt intervista li saret minn Kidem Ikoli mal-President Miriam Spiteri de Bono meta semmiet kif il-mument li wieħed minn neputijiet tagħha sar jaf li se ssir President ta' Malta huwa beda jsejħilha Nanna President. Matul din l-intervista, il-President Spiteri de Bono semmiet l-importanza tad-dixxiplina fattur kruċjali għal dan l-irwol il-ġdid tagħha. Miss Mikallef u Nanna daħlu fija dik illi jekk se nagħmel xi ħaġa ħanagħmilha sew. Ħantija l-attenzjoni ħanamilla l-mutijaj. Il-President semmiet kemm huwa l-qalba l-irwol tan-nisa fis-soċjetà fejn fakret kif fid-disajnijiet kienet saħansitra qasmet mal-Partit Nazzjonalista u ma' Dolores Cristina meta kienet President tal-Moviment Nisa tal-Partit Nazzjonalista u anke mal-Kunsill tan-Nisa sabiex fl-1993 mexxew l-emendi biex l-irġiel ma jibqgħux huma biss il-kapijiet tal-familja. Fl-intervista hija ċertat li se tkun qed taħdem ma' tfal u żgħażagħ li huma il-futur ta' pajjiżna. Kun naqreb lejn tfal. Ikun naqreb lejn żgħażagħ għax huma il-ġenerazzjoni ma nistax pajjiżna jibqa' jimxi l qudiem jekk dawn ma indaħluhomx, jinteressawhomx, nimpenjawhom fil-tmexxija tal-pajjiż. U fl-aħħar mill-aħħar taspira l-pajjiż aħjar milli sibnieh fejn ikun hawn aktar għada. Man kliem qar joħroġ naqra iktar sinjali ta' għaqda biex wara dawn il-5 snin inkunu badna toroq illi meta jien ma nkunx għadni hawn tal-età tiegħi ma jkunux għadhom hawn. F'pajjiżna l-affarijiet isiru b'naqra aħjar fejn jidħlu ir-relazzjonijiet fejn u naslu għad-deċiżjonijiet. Il-Presidenza ta' Miriam Spiteri de Bono testendi sal-2029.